Il-Grupp Parlamentari tal-Partit Nazzjonalista qed jistenna deċiżjoni mingħand Adrian Delia dwar il-futur tiegħu nhar it-tlieta li ġej wara li taħ ftit jiem biex jirrifletti, jikkonsulta u jiddeċiedi. Il-Gazzetta The Sunday Times of Malta rrappurtat li wara żewġ laqat tal-Grupp Parlamentari matul l-aħħar ġimgħa, Adrian Delia kellu jaffaċċja r-realtà li kważi l-Grupp Parlamentari kollu iriduh iwarrab mit-tmexxija tal-partit u jkun bniedem ieħor li jibnieh mill-ġdid. It-Times irrappurtat ukoll li Delia kellu jaffaċċja l-fatt li anke persuni mill-fazzjoni tiegħu abbandunawh. Kompli tgħid li nhar it-tlieta mistennija laqgħa oħra tal-Grupp Parlamentari fejn Delia huwa mistenni jagħti r-risposta tiegħu. Membri parlamentari li tkellmu mal-Gazzetta sostnew li minkejja l-isforzi tiegħu b'Delia fit-tmun il-partit se jibqa' ankrat fl-oppożizzjoni u li ċ-ċirku ta' madwar Delia mhux qed iħalluh imexxi. Deputat ieħor li tkellem qal li l-Partitarji Nazzjonalisti ma jemmnux fil-mod ġdid li kiewiet Adrian Delia tant li baqgħu id-dar fl-aħħar elezzjonijiet. Sorsi tat-Times fil-Grupp Parlamentari qalu li kien biss Edwin Vassallo u Carme Fsud Bonnici li baqgħu iżommu sod wara Delia fl-aħħar laqat. Vassallo jsostni li jekk Delia jitlaq jiġu aljenati l-partitarji tiegħu u bekk is-sitwazzjoni tkompli tiddeterjora. Iżda ħafna deputati oħra qalu li b'Delia il-partit ikun qed itellaq bżiemel mejjed. Ikun aħjar li jinbidel iż-żiemel li jkun jista' jaħdem ma' dawk li lesti li jxamru l-kmiem. Delia wkoll jista' jkun parti minn dan it-tim iżda żgur mhux bħala l-mexxej sostnew id-deputati. Il-Kap Nazzjonalista qed jitlef l-appoġġ ta' ħafna partitarji u diversi strutturi fosthom il-Moviment Żgħażagħ Partit Nazzjonalista u kumitati sezzjonali fosthom dawk ta' Raħal Ġdid, il-Mosta u l-Mellieħa li fl-aħħar jiem talbu lil Adrian Delia u tmexxija jerfgħu ir-responsabilità politika. Iżda t-Times qalet li swaba qed jiġu ppuntati wkoll lejn is-Segretarju Ġenerali Clyde Pooley u l-Kap tal-Midja Nazzjonalista Pier Portelli. Deputat Fiġin Delia sostna mat-Times li l-akbar żball li għamel Delia kien li dawwar lilu nnifsu b'nies li jemmnu f'mentalità ta' gwerra u fit-tmexxija ta' Ifret u Sultan. Dawn in-nies kienu aktar moħħhom fl-interessi personali tagħhom milli fl-interessi tal-partit. Minkejja li kien imwissi diversi drabi, Delia injora dan il-parir u issa r-riżultati qed jiġdu dan. Mistoqsi mit-Times jekk hemmx minnu lest li assumi tmexxija tal-partit anke fid-dawl li din il-kariga qed tibda titqies bħala kalċi, diversi deputati sostnew li hemm minnu lest li jagħmel is-sagrifiċċju. Iżda biex dan isir Delia għandu jwarrab u jagħti ċ-ċans biex il-partit jibda mill-ġdid. U jekk Delia jibqa' d-deputati sostnew li l-partit se jkompli jsofri. Il-ballun jinsab saqajn Delia, aħna se nieħdu d-deċiżjonijiet skont x'jagħmlu ħatmu ikbar mill-partit fissru d-deputati. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.